Jiena naħseb li għandna l-garanzija tas-suċċess. Għax fejn hemm il-kollaborazzjoni, fejn hemm ir-rieda u l-viżjoni, dejjem ikun hemm suċċess. Ġifieri din hija l-garanzija s-suċċess li nara l-awtoritajiet tagħna flimkien viżjoni waħda, innovattiva u kreattiva, dawk huma l-ingredjenti għas-suċċess tagħna. U naħseb allura bir-raġun ngħidu li t-turiżmu qiegħed fl-aqwa tiegħu, mhux vera Ministru, jekk Alla jrid b'inizjattivi bħal dawn, it-turiżmu tagħna ikun ħafna aktar fl-aqwa tiegħu. Il-viżjoni wara l-ideali, attività li hija suċċess u ilha snin issa suċċess, Sindku, issa tingħata ngħidu hekk titla' fuq livell ieħor, hija l-aqwa mod ta' kif aħna nassiguraw li jkollna sostenibilità fl-affarijiet, jiġifieri li l-affarijiet ma jsirux għal dakinhar u għal ftit ta' snin u jifqu, ma meta inti tirrenova u tella dejjem fuq livell ieħor l-affarijiet, inti għandek iċ-ċans li tkompli tkun suċċess sena wara l-oħra. U naħseb li l-idea li ħarġet mill-Mediterranean Tourism Foundation huwa l-aqwa mod ta' kif nassiguraw li din l-avveniment annwali tal-Birgu Fest jibqa' tassew avveniment infittex, imma mhux infittex biss mis-suq lokali, jew infittex biss minn dawk it-turisti li jinsertaw ġewwa Malta, ma jibda jkun infittex ukoll minn turisti ġodda. Aħna rridu dejjem inħarsu lej kif rridu nkabbru s-suq tagħna. Aħna m'għandniex il-critical mass li għandu ħadd ieħor għax aħna li aħna, mhux veru, allura rridu nkunu innovattivi ta' kif nistgħu nattiraw. U naħseb xemm miżbaħ milli dan l-avveniment imdawwal ta' kull sena ġewwa l-Birgu jingħaqad mal l-avveniment dinji li l-Indjani jiċċelebraw propju għal din il-festa tad-dawl, għax fl-aħħar mill-aħħar dwali hija festa tad-dawl, hija ċelebrazzjoni tal-ħajja, hija ċelebrazzjoni tar-rebħa fuq it-tajjeb fuq il-ħażin, id-dawl fuq id-dlam. U allura naħseb li huwa l-aktar mod innovattiv u kreattiv ta' kif nistgħu nġeddu u nsostnu u nkabbru l-festa ġewwa l-Birgu tad-dawl ma' dik il-festa li l-Indjani kullum kien fid-dinja mhux ġewwa l-Indja biss jorganizzaw. Dan il-mod jiena konvinta li ħajkun hemm numru sostanzjali ta' turisti Indjani li Malta ħadd attirhom u jekk nattirawhom darba konvinta kif jiġilu kulħadd, kull min jiġi Malta kapaċi nisirqulu qalbu. U allura l-kelma timxi u allura anke is-suq turistiku tagħna ikun qiegħed jiġġedded. Imma wkoll hemm filosofija oħra wara dan li qed isir. Il-filosofija importanti tal-Mediterranean Tourism Foundation li fil-waqt li tfittex permezz tat-turiżmu li toħloq il-prosperità, imma toħloq ukoll opportunità ta' fejn in-nies jiltaqgħu ma' xulxin, nies ġejjin minn kulturi differenti, nies li jibnu relazzjonijiet. U allura mhijiex biss innovazzjoni biex insostnu il-Birgu Fest, mhix biss innovazzjoni biex inkabru s-suq tagħna, imma wkoll għandha lan li fil-waqt li nkatru l-prosperità nkunu qed nassiguraw li dan il-pajjiż jibqa' jimxi fuq il-filosofija li dejjem kellu minn missirietna li jkun pajjiż ta' paċi għax ilaqqa n-nies flimkien, kulturi differenti, nirrispettaw lil xulxin, nagħtu d-dinjità lil xulxin fl-aktar momenti fejn bniedem ikun qed jirrilaksja, fl-aktar momenti fejn in-nies ikunu miftuħin għal xulxin. U allura jiena nawgura lill-Sindku u l-Kunsilliera tal-Birgu suċċess, nawgura wkoll ħidma mill-aqwa lill-Mediterranean Tourism Foundation f'din l-innovazzjoni f'din il-viżjoni, imma lilek Aziz Ministru li qed kabbar l-orizzonti ta' dan il-pajjiż das-settur tant importanti biex pajjiżna ikun tassew dak mod tangibbli. Mhux ngħidu aħna Ponta Paċi qegħdin fiċ-ċentru tal-Mediterran u qegħdin fil-crossroads of salib it-toroq ta' kulturi u kontinenti, imma b'mod tangibbli tassew inkunu qed iwettqu din il-missjoni li jiena ngħid tawilna missirietna ma ġiet ukoll minħabba l-ġeografija li jogħġbitna ġġibna hawnhekk. Nirringrazzjakom.